Sharon. Essa għalija. Ma nistax nibqa' iżjed hawn. Kont rajtek, John. Kont kumpanija lija. Imma ma nistax nwaqfek. Li kieku xi darba kellek issir sinjur u jkollok ħafna flus. Tibqa l-istess Bernard li nafek illum. Iktar ma neħilsu mlajr tejpa l-kulħadd. Ir-raġuni mresqa hija waħda valida. Dejjem jekk meta jsiru testijiet nikkonfermaw li għalina Bernard. Eqqara ma lajneħ mhux fittxu, minn fejn ġabhom il-flus Bertu biex tara l-mutur. U ma jafx li Bertu għandu mutur. Għandek min jiġi minnek Malta. Il-baruni Franco de Giovanni, tafu. Inta dek sejra. Ejx ħajtek. Ejx ħajjaħin ħares il-qoddim. Xejn. Iqaf. Għaxek titlaq meħdejja tkun tlaq tal-dejja.